Filmati. Għandek blazer pulit. Nirringrazzjak ħafna. Ħitniħ il-biraħ l-ula da. Flok il-karnival ta' ħalaxa, ma morx ġivi? Iwa, mela, zgur li morx, mela, għandek xi dubju li nitlef fil-ħalaxa. Nafet forsi. Daka kważi tielet festa ta' ħalaxa. X'inti għandek Santa Maria San Giuseppe, mbagħad hemm il-karnival. Babille. Nippruvaw illi kull għaxqi u għaxqija huwa daqs li hu bozza bi protezzjoni bħalma kellu l-bambin bej Santa Maria u San Giuseppe. Bilanċ fejt ngħid. Però għandi nintiżen. Issa, skont x'għamiltu. Jiġifieri normalment il-miżin m'għandux ikun hemmhekk biex ngħidu ntiżinna. Ikun hemmhekk biex ikejjel naqra aħna fiex qegħdin u mhux qegħdin, f'liema sens. Mela, Ġan, da hemm ħafna teoriji u hemm ħafna metodi. Hemm min jgħidlek jiena nintiżen kuljum. Hemm min jgħidlek jiena nintiżen darba fil-ġimgħa, hemm min jgħidlek jiena ma nintiżen qatt. Issa, mela ħadirqu minn punt importanti. Da qed nitkellmu fuq min naturalment jimpurtaħ mid-dera tiegħu. Kif jidher u minn saħħtu. Tajjeb, jiġifieri again. Għax ma jkun men jgħidilna isma' intom tiġibu l-kulħadd 60 kilo. Għandek raġun, għandek raġun. Ma parentesi. Imma fuq li qed tgħid, inti semmejt li tliet tipi ta' nies. U jiena naf daw it-tliet tipi għandi ħbib tiegħek, jiġifieri naf min jintiżen kuljum u jirreġistrom ukoll. Għandi ħabib partikolari illi dan laqqas biss iħoss il-kirjanza li għandu jkollu miżin id-dar. Naqblu. U mbagħad għandi min qed jiġini f'moħħi xi ħadd ieħor partikolari illi min issa sa qabel tibda tinkixef fil-bikini jintiżen regolari. Imma dimini tgħid li jiena darba fil-ġimgħa għax inkella nifissa noqgħod nintiżen kuljum. U kollha jistgħu jaħdmu f'ima sens. Mela ħanibdew pass pass Sara. Min jintiżen kuljum nifhmu għax qisu joqgħod attent illi jerfa' responsabilità illi dak jagħmel ġurnata b'ġurnata tajjeb irid jara daqsxejn fejn hu sejjer jew fejn isejra. Imma x'jista' jkun imbagħad Ġan illi jiġri. Mela, dan hemm anke ikel illi huwa healthy, illi huwa naturali, illi ma' persuna jaqbel moħrajn leh. Ħanġib eżempju bil-famuż pereżempju frawli, ħanivvinta l-frawli ħa. Tajjeb. Illi forsi lili ma jagħmel l-ebda ħsara, forsi lilek Ġan meta tieħu jinnaf iktar minn 5 pereżempju, bda tħossok bloated, bda tħossok minn fuq. Dan normalment jiġri bikel li huwa proċessat. Insemmu l-aktar aġin, insemmu anka il-ħalib, huwa pilastru ieħor li jibblotja ħafna nies, ħobs u affarietek. Però jista' jkun ukoll anka pereżempju ċertu ħaxix. Hemm min jgħidlek jiena malli nieħu ċertu brokkli pereżempju ħanivvinta tgħidx kemm inħossni minn fuq. Jew Brussels sprouts, jew kaboċċi, pastard. Allura, waqt li inti jista' jkun li matul dik il-ġurnata kilt kollox healthy, għax inti blowtjajtek, blowtjajt ruħek, sorry, rrid ngħid, inti l-għada fil-ħodu ħatider illi inti żidt fil-pis jew il-pis baqa' fejn kien. Jiġifieri ma tkunx biss nefħa. Nanzi, normalment il-problema tkun in-nefħa. Jiġifieri inti jekk qatt attent xkilt, għamilt l-eżerċizzju, eċetera, suppost xi ftit jew inqast. Imma għax forsi kont bloated dak l-ikel, awtomatikament ifisser li fuq dak il-miżin inti ħatider li bqajt l-istess jew anka forsi tlajt. Allura, anka minħabba l-fatt li ħafna nisa speċjalment, mhux biex naqbad man nisa ma hija pura verità, jgħaddu minn ħafna bidliet anka fix-xahar, jeb, kien itkellmu, dak ukoll jinfluwenza ħafna ir-reading tal-miżin. Jiġifieri, hemm ikel jekk hux ħelti jew le jista' jkun li qed jibblowtjak. Hemm iż-żmien tax-xahar tajjeb u hemm anke affarijiet ta' hormones oħrajn illi mhux bil-forsi jsiru kull xahar jistgħu jsiru anke seasonal. Hemm min jgħid li jiena pereżempju fi żmien il-hay fever inħossni ħafna iktar minn fuqha, anke wiċċi naraħ minn fuq. U dak kollox ħajder fuq il-miżin. Tajjeb Ġan, jien ma tantx għandi xahar, imma kieku xi ħadd għandu xahru twila u jqaxxara fuq il-miżin ħajder li naqas. Ekku. Ma xtileb xahar. X'qed nipprova ngħid? Illi jekk aħna ħanintiżnu kuljum, tant hemm variables, tant hemm affarijiet li jistgħu jmorru żnerċ u ma jtunix stampa li hija vera, illi jiena personali m'iniex tal-parir nintiżnu kuljum. Imma laqqas ma jiena tal-parir Ġan li ma nintiżnu qatt. Għax da bħal kollox. Jekk inti jkollok business, importanti li jkollok l-accountant li jgħidlek isma' dak kien idħul dak kien il-ħruġ minn xahar għal xahar. Eżatti. Jew ġimgħa. Għax hekk inti ma tafx inti tagħmel, normalment tkun qed tagħmel froġa. Naqblu. Suċċess rari jiġi biżball. Insomma. Imma hemm min ukoll Ġan apposta ma jintiżen qatt għax juża
metodi oħrajn kif jara li qed isir il-progress. Per eżempju, Il-famuż measuring tape. sewa. Ngħidulu aħna l-Maltin inch tape. Ekku. Illi jekk inti dejjem titkejjel inti stess, għax dajk joqgħod ikejlek ħaddieħor, min istikalek naq iktar, min reħa. U minn il-fuq, minn niżel l-isfel. Ekku, mela jekk tintiżen dejjem inti, speċjalment ma l-iktar tliet partijiet illi tħoss li ġismek iżhom xaħam, tipikament pereżempju ħansemmu hekk fil-każ tan-nisa Il-ħoġbejn? l-iktar li jkunu Il-hips? il-hips, prosit. Il-hips. Il-patata jsemmu ħafna nisa u iż-żaq. Hemm min jgħid isma' l-bast, jiena nixtieq innaqsu jew nixtieq inżommu l-istess, isu ma tantx hemm konsensus. Allura tipikament iż-żaq, il-koxox u l-hips huma l-aktar tlieta li nissuġġerixxu li jitkejlu għax normalment dawk it-tlieta kulħadd xi ftit jew irid jew jiffurmhom jew inaqqashom. Sewa. Fil-każ tal-irġiel ġan, ġieli jkun iċ-ċest. Dar il-taqa' ma raġel li jgħid li nħu gost li għandi daqsxejn Zejza. imdenzla, okej? Iżda, tajjeb, u fanni li jenaf, anka l-koxox, il-koxox inti tista' ġibhom aktar immuskulati, imma hemm tendenza anka fina l-irġiel li fil-koxox inżommu ċertu xaħam ukoll. Vera. Allura, tipikament dawk ikunu tlieta għall-irġiel. Ġifieri aħna l-irġiel koxox, Iċ-ċest, is-sider u żaq. Użaq huwa number one trouble maker kif qed ngħidu mhux fid-dera biss, Imma anke s-saħħa. fis-saħħa u speċjalment mal-qalb. Għax nafu l-iktar ma jkollna qatt kbir, iktar ifisser li ħajkonna problemi Toqgħod attent tal-qalb. waqt il-programm tiegħek ġan. Żgur li noqgħod attent, mhux waqt il-programm tiegħi biss noqgħod attent għal kollox. Nipprova nkun konxu kemm jista' jkun. Tal-ġen, issa fejn rid nasal. Illi iva jista' jkun illi inti xorta tkun qed iżżomm daqsxejn moħħok hemm u ma tkunx qed tuża l-miżin għax tkun qed tuża aktar il-measuring tape. Alright. Kif qed nitkellmu hekk. Imma l-aqwa li jkun hemm sistema illi inti qed tuża. Għax li inti qatt ma tara x'inti tagħmel, jista' jkun illi tgħid li ma jismani. Mat, jiena qed imur training għax nieħu pjaċir, għax għamilt il-ħbieb, għax ngħid kelma qabel, ngħid kelma wara, u għax nitkellem mal-coaches, vera. Però inti naħseb li qed tmur hemm ukoll għax tixtieq tara xi tip ta' riżultat. Mela kemm hu importanti aħna nagħtu l-parir li tal-inqas kull ġimagħtej, inti tara kif inti sejra jew sejjer. Ħalli fejn hemm bżonn tirranġa, pereżempju tajt isma' jiena meta ħaniġi jekk xorta nista' nibqa' niġi 3 darbit fil-ġimgħa nagħmel dal-exercise, ħanara li nirsisti iktar. Ma mbagħad għandek min? Matteus, illi jiġrilu dan li ħanejdlek. Iżomm perjodu ma jintiżinx. Jintiżen u jara li dal-imbirek ta' miżin weħel. Ekku. U hemm min jeħel letteralment għax jgħidlek kienet naħli l-ħin. Ekku ħin. U dik hija perspettiva sfortunatament żbaljata. L-aqwa anka atleti fid-dinja jiena ħobb insemmi ħafna l-Cristiano Ronaldo. Okay. Għax kemm l-irġiel u kemm in-nisa jafuh. Jiffanzjaħ kulħadd dan. Jiffanzjaħ kulħadd u meta jiskuri għandu tendenza jfakkarna kif iniżaqqu. Pawlu, le mhux Is-Sur Pawlu, Joe, Sur Joe ma tantx għandu grazzja miegħu. Mhux bux. Ovvjament jixtiequ li jaqab mal-Wanderers imma għadu. Slima? Ejja mela. Għandu ċansa. U iwa, forsi wara mikkolli jiġi Ronaldo għaw Malta. Anyway, mela, il-punt kollu huwa dan, li da Ronaldo kull meta jiskorja jfakkarna illi u għandu mhux 6-pack biss imma 8-pack. Dak Ronaldo jekk jitla fuq il-miżin, normalment ħajinstab illi huwa overweight. Terġa'? Żgur. Imma overweight mhux għax imbaċċaċ. Overweight għax twil Bil-muskulatura. u bil-muskulatura. Ma dak Ronaldo kieku jgħid isma' li ma nintiżen, l-aħħar li intiżen 3 xhur ilu, ħanitla fuq il-miżin ħanara u jara li għadu l-istess. Da Ronaldo ma naħsibx li ħajjejt. Daqshekk, tlaqt mill-futbol jien. Ħanżarma għax il-weight baqa' Ħajħossu aħjar anzi li qed jikberu jibqa' l-istess. dik waħda, u barra minn hekk biex tara kemm il-miżin mhux indikatur ta' kemm inti fit, jew ta' kemm inti b'saħħtek. X'inhu vera indikatur tajjeb? Mela jekk Ronaldo jħares fil-mera, ħajara ċertu muscles iffurmati sbieħ. Dak diġà qed jurik li l-persuna b'saħħitha. Ronaldo, meta ħajġi biex jilbes jeans, alright, jekk huwa jeans li naħseb huwa tal-inqas 28, 29, 30, 31, ħajħoss li zaqqu ma kibritx. Mela problemi relatati mal-qalb m'għandux. Tajjeb. So on and so forth. Iġifieri, jekk aħna nisa u irġiel nużaw biss il-miżin bħala indikatur, inkun qed nisbaljaw bil-kbir. Apart il-measuring xem, apart il-measuring tape ġan. Hemm il-mera u hemm il-ħwejjeġ. Jekk jiena qabel. Il-ħwejjeġ huma ideali ġifieri. Ejja ngħidu nġibu każ ta' mara li tsallhom qed tilbes size 16. Sewwa. Meta hi imbagħad biżmi bdiet tilbes size 14, size 12, naturalment dak huwa sinjal ċar. Illi anka jekk il-miżin baqa' simili tal-li kien jew ma naqas daqskemm ħasbet, li ħajġri huwa illi last sizes x'kienu, jew problem bil-washing machine, jew aktarx il-vera realtà hija illi dik il-persuna tilfet ix-xaħam. Sewwa. U jekk tilfet ix-xaħam, allura ifisser illi saħħitha marret tal-aħjar ukoll. Bla dubju. Mhux id-dera biss. Mela x'se jkun l-appell tiegħi ġan? Huwa tajjeb u anzi inħeġġu
illi darba fil-ġimgħa dak li jkun xorta jittawwa dak il-miżin. Ħalli inti tajt isma' jiena darba kull ġimgħatej qed nitkejjel. U darba fil-ġimgħa bejniethom għandi dak il-miżin kemm kenni tieni idea ta' fejqiegħed. Hemm min illi anke skopra li għandu xi kundizzjonijiet mediċi grazzi għall miżin. Għax jgħid ismani, jiena kif jista' jkun għandi qed nikol l-istess u bagħad nitlef il-pis. U nista' min qed jarana jgħidli kieku sew, għajdli x'inhiedi, ħalli nagħmilha. Imma min tiġi. Hija problema. Hija problema. Li tinżillek il-wejt. Hemm jaqbad tilaf sar, jgħid ma nbiddil xejn, x'ġara. U nibdew niskopru għax imbagħad anke titkellem ma' tabib tiegħek, kelli forsi ħarġitlek dik il-kundizzjoni jew għandek bżonn tieħu dak it-trattament. Grazzi għal miżin, jekk tara affarijiet li huma assurdi, li ma jagħmlux sens, importanti titkellem mal professjoni speċjalment li jkun it-tabib. Allura, ejja ma nżommux il-miżin bħala l-indikatur, però ejja il-miżin ikun parti mill-vjaġġ ukoll normalment, idealment darba fil-ġimgħa, però nżommu aktar il-measuring tape u ovvjament il-ħwejjeġ li nilbsu bħala l-imħallef ta' kemm verament qed nagħmlu progress fil-mod kif nidru. Jekk persuna, inti semmejt li għandek min jaf jitlef il-pis, tista' tkun b'xi kondizzjoni, ma jekk ejja ngħidu li mhix kondizzjoni. Jekk xi ħadd qiegħed jinnota illi qed jitlef il-pis għandu jibqa' għaddej bl-istess rutina tiegħu, x'għandu jagħmel? Mela, skont kemm qed tinżel il-pis f'salt u skont x'inhu mal-għanijiet tiegħek. Mela jekk ngħidu aħna ħanpoġġiha fuqi biex ma nsemmi l-ħadd. Jiena f'daqqa waħda bad nitlef ħafna pis u ma biddil xejn partikolari f'ħajti, ħammur nagħmel testijiet, nitkellem mat-tabib għax forsi jgħidli għal mod tal-kelma wieħed minn ħafna testijiet niċċekkjaw it-thyroid. Tajjeb, hemm min eżempju u dawn huma importanti li nsemmihom anzi grazzi ġan fakkartni f'xi ħaġa. L-akbar tliet culprits, l-akbar tliet qisu barriers illi huma komuni fejn jitlu n-nisa meta jiġu biex jitilfu l-pis, normalment huma l-polycystic ovaries, il-PCOS. Dik li jgħidu la sleep apnea, li taffetwa kemm l-irġiel u kemm in-nisa, u anka it-thyroid. Dawn huma fost l-aktar klieta illi jekk naraw illi minkejja li qed nagħmlu biżejjed effort, biżejjed żmien, naħsbu illi qed nagħmlu għall-mutana imma weħilna ta' min forsi niċċekkjaw naqra nagħmlu daqsxejn ta' blood test. Issa l-blood test suppost xorta jsiru bej 6 xhur, 8 xhur jew sena. Jiġifieri ma jtesbel xorta tagħmilhom, però jekk inti tara li jisma' qisu issa qed nagħmel tant ħilti u mhu jiċċaqlaq l-ebda tip ta' bidla l-miżin, l-inċis, l-ħwejjeġ u verament naf li qed nirsisti, hemmhekk iwa, nieħu parir mediku fil-fatt tagħmel it-testijiet. Mhux hekk, anke nutritionist u dietitian sal-affarijiet tagħhom ħajdulek isma' tix nagħmlu daqsxejn ta' test ħaniċċekkjaw naqra jekk hemm xi ħaġa. Però dawn it-tliet pilastri, speċjalment mhux biex nallarma n-nies ta', però waħda mill-sintomi ta' sleep apnea jkun tinħir daqsxejn qawwi. Iva. Hemm jgħidlek anke ftit tinħir, imma normalment isu ħafna tinħir qawwi. Minix tabib biex mistaqgħod nidħol fiha. Imma ta' min illi jekk naraw il-qisu mela qed nonħor, qed inżid il-pis, qed nara li qed nirsisti, so on and so forth, iktar u iktar ta' min niċċekkja. Dejjem tgħidilna biex inkunu attivi. Qed nitkellmu wkoll kif wieħed għandu jintiżen, qed naraw kif nikkontrollaw il-pis tagħna u s-saħħa tagħna. Kemm importanti li norqdu biex nitilfu l-pis. Speċjalment wara xi karnival. Jekk trid torqod wara karnival. Għax ikun hawn min bħalissa jkollu l-holidays, kellu jumej holidays, u f'dawk il-jumej holidays tiġri ħafna anke tkun żagħżugħ ta' illi flok ma tistrieħ iktar alright mhux tentertejner ilek innifsek forsi il-kemm ma fimtni. U kultant ngħidu naqra ġew il-holidays u iktar tfarrak. U dik ifimni ta' kultant ma ġara xejn ħażin, mhux qed ngħidu dak li komandu xi ċelebra, imma li qed tajtajb ħafna inti huwa dan. Illi anke ġieli jkun hemm min jgħid jiena kull m'għandi ġurnat off il-ħadd. Sewwa. Allura s-sibtu l-ġimgħa eżempju joħorġu jiddandmu. U mbagħad il-ħadd laqqas jafx laqathom. Jiġi tnej u jgħid isu kważi kważi ma ġiex weekend għax iktar tfarrak. Fil-fatt dak jurina illi mhux il-moħbis imma anke l-ġisem ikollu bżonn perjodu fejn fih jistrieħ. U normalment dak il-perjodu huwa ta' bejn madwar 7 u 9 sigħat kuljum. Issa, meta noħorġu nixorbu, ġan, il-lejl anke jekk ngħidu isma' ħanagħmel bejn 7 u 9 sigħat fis-sodda, kemm verament torqod, ma nafx tiġrilek xi ġieli ġrat li kont żgħir jiġifieri dejda kulħadd. Kont żgħir kont nixrob ħafna u hekk, ta' kont żgħar. Ma niftakarx għax li ma nixrob. Ejwa, ma niftakar ċaru, ġieli kont nagħmlu xi erba' stejjer Halloween, insomma. U l-lejl niftakar dejjem inqumu noqgħod, daqqa buġieħ ta' ras, daqqa bilanċ, ġeju sejjer pipi, u dawk affarijiet. Jiġifieri anka ir-raqda ħad tkun verament affettwata. Issa li noqgħod ħafna iktar attent. Nafni li malli poġġi ras fuq l-imħadda wara ftit, norqod nitlaq u jdoq l-alarm la da fil-ħodu. Ġifieri kif torqod mhux it-tul biss ħajaffettwa ħafna. Mela qabel ma torqod appell żgħir
biex ir-raqda tkun verament tajba għal saħħtek u għaddera, evita l-kafe għal tal-inqas 4 sigħat qabel torqod, evita l-alkohol jekk jista' jkun għal 12 siegħa qabel torqod tara x'effett għandu. Tajjeb, u idealment l-aħħar perjodu tal-ġurnata tmur aktar għall-ilma għax l-ilma anke ħajtik enerġija biex tibqa' għaddej matul il-ġurnata u torqod aħjar ukoll. Daħqa l-ħabib tagħna malli semmejnilu 12 siegħa qabel. Ma nimira lejħatta. Ovvjament. Qed jagħmlilna s-sinjal għax issa ma jdoqx għal widneħ biex naru. Jien fil-fatt ħanorqod għall-kwarta, ma ħanieħu tazzilma biex nimxi miegħek mal-parir tiegħek, la niġu lura ħadd ħlif Ryan Borch.